Merħba sabiħa lill-atleta u champion tal-Ewropa tal-kickboxing Daniel Zara li l-ġimgħa flaxija iġġieled tat-titlu mondjali kontra l-Portugiż Bruno Torres. Il-ġlieda b'5 rounds ta' 2 minuti ixxandret live 75 pajjiż madwar id-dinja permezz tal-istazzjon Eurosport. Daniel li jitrenja mal-klabb lokali tal-Yin Yang tilef kontroversjalment fuq deċiżjoni tal-ġurija minkejja li l-Malti der jiddomina b'mod assolut ir-rounds kollha tat-taqbida. Fil-fatt iċ-ċampjon Malti beda bl-aktar mod konvinċenti u deċiżiv mill-ewwel minuta fejn l-avversarju tiegħu iċ-ċampjon Portugiż Bruno Torres der li ma kellux risposta għal ħeffa u determinazzjoni ta' Daniel. Daniel baqa' jiddomina r-rounds kollha fejn spikkat il-ħeffa ta' saqajh u anke l-kundizzjoni xejn favorevoli tal-art tar-ring fejn il-kontestanti kemm il-darba deru jiżolqu jitilfu l-kontroll ta' saqajhom minħabba li l-art ma kinitx ixxuttata sew mit-taqbidiet ta' qabel. Bruno Torres li kien qed jiġġieled home f'Lisbona irnexxielu jolqot ħafif lil Daniel Zara b'roundhouse kick waħda biss fl-aħħar round u din deret li kienet biżżejjed biex il-ġurija preżenti tagħti t-titlu mondjali lil Torres quddiem il-folla Portugiża. F'kummenti ma' One News mal-wasla tiegħu fl-Ajruport Internazzjonali ta' Malta, Daniel Zara qal li minkejja li tilef din il-ġlieda xorta waħda iħossu rebbieħ. Kienet naħseb waħda mill-ikbar esperjenza tiegħi, kien hemm ħafna livell kbir ta' fighters, biss daqsejn dispjaċut fuq ir-riżultat, jiena nħossni rebbieħ, kien hemm ċertu nies bħal Ernesto Hust, għal min ma jafx Ernesto Hust isa qed issemmi Messi fil-futbol, jew Ronaldo fil-futbol, ġifieri fighter kbir ħafna li ġie jfittxni hu stess fid-dressing room u li qal li jiena rbaħt, ġifieri meta nisma' daw il-kummenti mant nies kbar għalija nħossni rebbieħ. Iżda x'għandu ppjanat tal-futur? Minix ħanaq ta' qalbi żgur li hemm billi kelli din, f'Marzu għax-xahar id-dieħel għandi oħra u żgur ħanitla' preparat kif tlajt bdi. Din kienet l-ewwel darba li Malti rnexxielu jidher fuq l-istazzjon prestiġjuż sportiv Eurosport wara li l-World Kickboxing Network irnexxielha ġġib id-dritt biex din it-taqbida tidher fit-turnament internazzjonali tal-boxing Bigger's Better.